Tistaqsini fuq il-futur qarib, u fuq il-futur qarib huwa dejjem iktar diffiċli li wieħed jikkummenta. Però li nista' ngħidlek huwa illi s-sena l-oħra matul is-sajf li għadda jiena mexxejt eżerċizzju intensiv biex neżaminaw l-industrija tal-kostruzzjoni u s-suq tal-proprjetà u għamilna analiżi fuq numru ta' snin tal-passat u mill-analiżi ekonometrika li saret ma jidirx illi hemm problema ġenerali ta' affordabilità tal-proprjetà għaw Malta. Madankollu tajjeb ngħid ukoll illi l-analiżi tal-affordabilità m'għandix issir fuq livell aggregat u għandha ssir speċifikament focus fuq gruppi partikolari tas-soċjetà għax jista' jkun hemm segments tas-suq membri tas-soċjetà li jkollhom ċirkostanzi diffiċli u fil-fatt meta għamilna simulations ta' dan it-tip sibna illi jista' jkun hemm każi pereżempju ta' persuna waħedha illi tixtieq jew jixtieq illi tixtri proprjetà jew inkella ta' koppja fej iż-żewġ membri tal-koppja it-tnejn jaħdmu però it-tnejn qegħdin jaqilgħu il-minimum wage fej l-affordabilità tal-proprjetà tista' fil-fatt tkun problematika. Fil-fatt li qiegħed jiġri bħalissa huwa li għandna element ta' inflazzjoni fil-prezzijiet tal-proprjetà u din l-inflazzjoni ġejja minn ħafna raġunijiet. Però is-suq tal-proprjetà u Malta dejjem kien ċikliku. Ċikliku jiġifieri jiġu żminijiet fejn id-domanda tkun ħafna iktar għolja milli tkabbir fis-supply tal-proprjetà, allura l-prezzijiet jolew u mbagħad qisu jikber is-supply tal-proprjetà li tiġi fuq is-suq u allura il-prezz tal-proprjetà jimmodera ruħu u ikompli jagħmel ċiklu hekk sakemm eventwalment jerġa' jibda tiela, eċetera. Bħalissa m'hemmx dubju illi il-popolazzjoni għaw Malta qiegħda tikber, id-domanda fis-suq tal-proprjetà hija b'saħħitha ħafna, il-prezzijiet tal-proprjetà qegħdin jolew u jiena nemmen li huwa li wieħed iżomm għajnejh fuq x'qiegħed jiġri f'dan is-suq, partikolarment mill-perspettiva tan-nies li huma iktar vulnerabbli fis-soċjetà. Ħanajlek jien ma nemminx li jeżistu magic wands fid-dinja. Ma nemminx li l-ebda problema ma solvija billi xi ħadd tifaqqa subajh u jsib soluzzjoni minnhom għall-għada. Is-soluzzjonijiet għal sitwazzjoni ta' inflazzjoni ta' prezz fis-suq ta' proprjetà huma li wieħed iħalli lis-suq jopera, wieħed iħalli l-iżviluppaturi joperaw, għax l-iżviluppaturi meta jaraw opportunitajiet, meta jaraw sitwazzjoni ta' domanda li mhix qiegħda tintlaqa mis-supply, li ħajamlu waħ jinvestu biex jipprovdu iktar supply għal biex jilqgħu dik id-domanda. Fl-istess waqt, il-gvern għandu l-istrumenti tiegħu u għandu l-mekkaniżmi tiegħu kif jista' jintervjeni jekk jara li setturi partikolari tas-soċjetà għandhom bżonnijiet partikolari. Jekk setturi partikolari tas-soċjetà għandhom problemi fis-suq tal-proprjetà, ma jfissirx li hija problema ġenerika li teffettwa l-popolazzjoni kollha. Allura jekk il-gvern għandu jintervjeni, il-gvern għandu mekkaniżmi kif jintervjeni b'mod fokat għal biex jintervjeni biex jgħin dak is-settur tas-soċjetà mingħajr m'għandu bżonn li jikkonsidra miżuri ġenerali li jeffettwaw il-popolazzjoni kollha. Inflazzjoni iva għandna fis-suq tal-proprjetà, inflazzjoni storikament dejjem kellna fis-suq tal-proprjetà li jiġri huwa okkażjonalment ir-rata tal-inflazzjoni tola, okkażjonalment ir-rata tal-inflazzjoni tonqos għal kważi xejn u allura l-suq tal-proprjetà biex ngħidlek jidħol fi platò. Jista' jkun ukoll li r-rata tal-inflazzjoni tonqos għal pratikament xejn u s-suq tal-proprjetà attwalment jirriaġġusta ruħu. Però inflazzjoni fis-suq tal-proprjetà mhijiex l-istess ħaġa bħal bubble. Bubble komunement tirriżulta meta jkun hemm sitwazzjoni strutturali fl-ekonomija. Pereżempju, Spanja kellha sitwazzjoni ta' bubble fil-proprjetà tagħha numru ta' snin ilu li ġara kien illi id-domanda waqgħet għal kważi xejn. L-iżviluppaturi ġo Spanja baqgħu jibnu l-proprjetajiet bl-istess ritmu li kienu għaddejjin qabel, però dawk il-proprjetajiet peress li d-domanda kienet waqgħet għal kważi xejn, spiċċaw ma jistgħux jinbijaw u l-iżviluppaturi nnifieshom l-operaturi fl-industrija bdew jintlew b'losses u djun. Dik kienet id-dinamika tal-crash ta' Spanja.
Aw Malta għandna ċirkostanzi għal kollox differenti. Id-domanda hija b'saħħitha. Is-sitwazzjoni ta' inflazzjoni li għandna fuq is-suq bħalissa hija minħabba li s-supply mhix qiegħda tlaħħaq mad-domanda pjuttost milli sitwazzjoni ta' crash.